Għall-Ewropa dan għandu jkun perjodu ta' riflessjoni u ta' azzjoni dwar il-futur tagħha u l-Presidenza Ewropea ta' Malta se tagħtina ċans nibagħtu sinjal qawwi ta' Ewropa għan-nies. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fi stqarrija ministerjali dwar il-Kunsill Ewropew li ltaqa' l-ġimgħa li għaddiet fejn prinċipalment kien diskuss Brexit. Muscat qal li d-diskussjoni bejn il-mexxejja Ewropej kienet xaq ta' tama li l-Ewropa tista' tinbidel minn waħda li tidher li tista' u tal-ftit għal Ewropa li tiddiskuti affarijiet li verament jolqtu lill-Ewropej. Stqar li l-Unjoni Ewropea għandha tagħmel dan mill-iktar fiss, speċjalment meta affaċċjata bil-possibilità ta' tluq ta' pajjiżi oħra fosthom l-Awstrija, fejn inġabru biżżejjed firem biex issir diskussjoni fil-Parlament dwar referendum ta' tluq mill-Unjoni. Il-Prim Ministru nota kif mill-bidu tal-Kunsill Ewropew sa tmiemu l-attitudni tal-mexxejja Ewropej inbidlet għall-aħjar u li issa kollha waslu għal pożizzjoni li ħadet Malta sa mill-bidu. Dik li r-Renju Unit jingħata ftit ċans jagħżel Prim Ministru ġdid u jiddeċiedi x'relazzjoni jrid mal-Unjoni Ewropea. Sqar li spiċċa id-diskors ta' għaġla biex jiskatta l-artiklu 50 u li bekk il-mexxejja setgħu jiddiskutu b'aktar sens. Joseph Muscat saħaq li kien hemm qbil ċar li kwalunkwe ftehim li jista' jkun hemm mar-Renju Unit għandu jkun inferjuri għal sħubija u li ma jistax jingħata aċċess għas-suq waħdieni mingħajr ma joffri l-libertajiet l-oħra li tipprovdi l-Unjoni Ewropea. Dwar il-Presidenza Ewropea qal li ma tieħdix deċiżjoni finali dwar se jsir mis-sitt xhur tal-Presidenza li suppost kellu jagħmel ir-Renju Unit. Reġa' tenna li Malta tippreferi kieku ma ttawwalx il-Presidenza tagħha għaliex din tista' tkun sfida diplomatika u sfida bla preċedent tas-settur pubbliku Malti. B'hekk il-preferenza ta' Malta hija li l-Estonja tassum il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea qabel iż-żmien. Jekk ma jkunx hemm qbil ma' kulħadd li jsir dan, Joseph Muscat qal li pajjiżna lest li jasal għal xi forma ta' kompromess jekk Malta tingħata sostenn finanzjarju. Fl-aħħar nett qal li Malta hija waħda mill-pajjiżi li ma taqbilx ma' bidliet fit-trattati eżistenti.